Qed isiru diskussjonijiet biex meta ma jkunux rispettati notifiki mibgħuta u persuna ma tidirx quddiem il-qorti, il-maġistrat jingħata dritt li jaqta' s-sentenza. B'hekk għandu jitnaqqas id-dewmien tas-sentenzi speċjalment f'każijiet ta' separazzjoni fil-qorti tal-familja. Għal dan il-Ministru tal-Ġustizzja u l-Kultura Owen Bonnici il-ġimgħa filgħaxija waqt il-laqgħa gvern li jisma' bħala risposta għall mistoqsija ta' Paul Abdillah li rrimarka kif il-qorti tal-familja ma kinitx qed toħroġ in-notifiki fil-ħin. Waqt il-laqgħa spikka tħassib tal-ġenituri fuq il-liġi fir-riforma tad-droga. Hawnhekk il-Ministru Bonnici serraħ ras il-ġenituri li lan ta' din il-liġi huwa biex jgħin liż-żgħażagħ u mhux biex jħeġġiġhom jużaw aktar id-droga. Mistoqsi fuq il-liġi tal-whistleblowers, Bonnici fisser kif hemm pjanijiet sabiex din il-liġi tkun essiża l-setturi oħra. Dan wara li mill-bidu tas-sena s'issa aktar minn 80 persuna rresqu biex jgħaddu informazzjoni. Brian Bonnici faħar l-inizjattivi tal-Gvern biex wara żmien ta' inċertezza id-dilettanti tal-karnival se jkollhom post fejn ikunu jistgħu jippreparaw xogħolhom. Il-Ministru Bonnici fisser kif il-villaġġ tal-karnival fil-Marsa se jkun fih 22 ħanut. Villaġġ li huwa magħmar bi kmamar apposta sabiex jinħadmu l-karrijiet u studios ta' sfin fost l-oħrajn. Rigward il-gwardjani lokali fil-lokalitajiet spikka l-intervent tas-Sindku ta' Ħażebbuġ Alfred Grixti. Però rridhom b'responsabbiltà. Ma jistax ikun issa mhumiex fidejn għall-kunsilli joqogħdu jistabu kif qed jgħid Stefan u mbagħad jgħidlu mbagħad nis-Sindku jew mbagħad il-Kunsill. Issa qegħdin jiġru għax saret moda bil-quad bikes. Umbat bat nis-Sindku jew bat lill-Kunsill, jgħidu li qed jagħmlu xogħol jerfgħu responsabbiltà bħalma rridu nerfgħu aħna l-politiċi. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Stefan Bontempo qal li l-Gvern wasal fl-aħħar fażi tal-evalwazzjoni tal-proċess ta' konsultazzjoni fuq riforma tal-Gwardjani Lokali u deċiżjoni dwar dan se titħabbar fil-bidu tas-sena d-dieħla. Min-naħa tagħha Rachel Powell filwaqt li faħret tal-mod kif il-Gvern mexxa l-konsultazzjoni pubblika dwar il-vot ta' 16 il-sena issuġġeriet kif dan il-vot għandu jiġi estiż għal elezzjonijiet oħra.